tana l-Sebastian Kaleja ħdeja Sebastian. Ħanalqu l-aħħar kanzunetta illi żgur sa tinżilkom qasel, sa tkantanna, Sebastian. Il-qalb tal-kampanjol. Iktbuha f'SMS ukoll 5-0-1-4-9-7. Jien nagħtikom il-kumplament tal-weekend it-tajjeb infakkarkom il-nhar is-sibt li ġej u ta' wara aħna ma nkunux hawnhekk imbagħad nerġgħu ninaqdu għal programm ieħor The Entertainers. Kollox fidejn il-maestro, il-band u Sebastian Kaleja. Konti fil-żarħa fil-ġerra tul il-modija fil-widdi kont immur minn dokra l-merra jew biex intajjar il-ħammi ma missir immur naħdem fl-ħin nizvan saqina sa tkun tiżmin għalkemm kbir tal-lim fl-iskola għat minn sen iċħad minn għana ħelu bħal ta' sfur joħroġ mill-qalta kampanjon fir sinċir tal-isbafju jibir fil-qalta kampanjon xrobt il-maġiri tal-olijiet taħċemx li tizrek fismewi fejn imbitu l-nibni ma dawk il-misturi titrabba għalta kampanjo Kont emigrajt minn dak pajjiżi iżdart velidi qatt ma nsejt dik Malta tagħna nħossni kburi għaxem twelit teċtu trabbit nisbqal ta' d-debu kollom lewa għanosa kem nintek nismedin fi xolu sewa li ma sibx bħalom taħt ix għana ħelu bħal ta' sfur joħroġ mill-qalb tal-kampanjon Fer sinċir bħal-isbafju jikber fil-qalb tal-kampanjon Xrobt il-maġiri tal-olijiet taħċemx li tizrek fismewit Fejn imbitu l-nibni ma dawk il-misturi titrabba għal tal-kampanjon Għana ħelu bħal ta' sfur joħroġ mill-qalb tal-kampanjon Fer sinċir bħal-isbafju jikber fil-qalb tal-kampanjon Xrobt il-maġiri tal-olijiet taħċemx li tizreċ fismewit Fejn l-imbitu l-nibni ma dawk il-misturi titrabba għal tal